Dikjerazzjoni li għamel il-kap nazzjonalista Adrian Delija li l-konverzazzjoni li kellu ma' Jorgen Fenech m'għadix tidher għax il-profil ta' Fenech fuq il-WhatsApp tħassar wara li ġie arrestat, malajr kienet imgidba mid-deputat nazzjonalista tiegħu stess David Take. Meta missoqsi fuq l-RTK minn Father Joe Borch dwar il-messaġġi li waslu biex id-deputati nazzjonalisti sfiduċjawh, Delija qal li l-konverzazzjoni fuq WhatsApp bejnu u bejn Fenech tħassret. Ma jitlelekx il-WhatsApp profile. Ta' Jorgen Fenech. Possibli ma kellekx inti. Kelli. Imma mhux għalhekk qed ngħidlek x'għad tħassru. Iżda kienet għadha lanqas biss spiċċat l-intervista ta' Delija meta Take fuq il-Facebook tiegħu malajr ħareġ screenshots ta' konverzazzjoni li kellu huma Jorgen Fenech f'Ġunju tas-sena l-oħra. L-screenshot li tidher li tieħdet fil-jum tas-Sibt waslet biex Take jakkuża wkoll il-kap nazzjonalista li gideb. Take qal lil Delija li lilu ma sparixxilux il-messaġġ minn fuq il-mobile għax ma ħasrux u m'għandux jaħbi. F'din il-konverzazzjoni Jorgen Fenech jidher joħodha ma' Take meta dan tal-aħħar kien għamel l-allegazzjoni li Fenech offre eluf ta' euro lil Partit Nazzjonalista biex l-Ewroparlamentari David Casa ma jiġix elett fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenech biex David Casa lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx hekk intix informat illi offra 50,000 euro Jorgen Fenech biex Casa ma jiġix elett. Taf li jekk dan huwa minnu u l-sors li għandi jien dan jikkonfermah jista' jirriżulta f'corrupt practice. Dwar din l-allegazzjoni eventwalment kienet inħatret inkjesta maġisterjali. B'din l-aħħar bota u risposta bejn il-kap nazzjonalista u d-deputat nazzjonalista David Take tkompli tħarrex il-gwerra fih dan il-Partit Nazzjonalista.